adattat għall-Koleta. Serata tajba minn Uffti Tieħor ser jibda prime time l-ewwel mistiedna tiegħi għal din il-ġimgħa Madeline Baldacchino, modella graduat din is-sena, għandha passjoni kbira għall-insetti. Lill-Madeline rajnija tipparteċipa fl-Ikrix is-sena li għaddiet l-Indonezja. Kienet l-ewwel partiċipanta li ġiet eliminata. X'inhi r-raġuni li kienet eliminata l-ewwel waħda? Għandi kurżità biex inkun naf għalfejn minn għand Madeline, però fuq kollox għandi iktar kurżità biex inkun naf x'jiġri mill-parteċipanti fl-Ikrix la darba tispiċċa l-esperjenza tagħhom la darba jiġu eliminati. Prime time jibdissa. Prime time qed jiġi mossa lilkom grazzi għal Barocca. Solpadine Soluble. Live bolder. Live better. See it at Continental Cars. Bridgepoint. St. Thomas Hospital. Best Deal Properties. Nilqakom għal prime time, l-ewwel prime time għax-xahar ta' Novembru ġvera qegħdin fil-11 il xahar tas-sena 2021. Dan ix-xahar b'mod normali huwa sinonimu ħafna ma' Black Friday, dik l-imbirka ġurnata fejn kulħadd jipprova jakkwista dak il-bargain jew inkella dak l-oġġett li tant ikun qiegħed jistenna bi prezz ħafna inqas u ġvera. U għajn ngħiduha kif inhi, kulħadd jieħu gost jifranka xi ħaġa u xi ħaġa tkun naqr iktar għal qalbek jekk meta tixtriha tkun frankajt xi ħaġa mhux ħażin u ġvera. Tiegħi l-lejla, modella u rajnija partiċipanti fl-edizzjoni tas-sena li għaddiet tal-Ikrix. Nilqa' miegħi lil Madeline Baldacchino. Hello Madeline. Hello. Kif int? Alright, mhux ħażin u inti? Tajjeb ħafna s-serata tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tiegħi. Madeline, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Okej. Isem ukun jom? Madeline Baldacchino. Madeline Baldacchino. Data ta' twelid. Mela, l-24 ta' Marzu 1994. Provajt nejta bil-Malti, ma... Numri ħawduna, ġvera. Ija, ija. Madeline, inti tiġi Aries, ux? Ija, pero jinkelli nitwielet ħames tiem qabel, allura naħseb pajsis, għax iktar isu naqbel mal-pajsis, ma nafx, jistajkun. Madeline, fejn inti mwilda? L-Irendi. Mwilda l-Irendi, residenti? Il-Irendi. Il-Irendi. Professjoni? Professjoni bħalissa nista' ngħid li jiena teknoloġista tal-farmaceutika. Għadek kem tigradwa, le? Ija, għadni kif gradwajt ftit tal-ġimgħa ilu. U gradwajt f'liema? Dal-kors jismu teknoloġija tal-farmaceutika bl-Ingliż Pharmaceutical Technology huwa kors bażikament ibbażat fuq il-mediċini u kif jiġu produċuti mill-bidu. Sakemm jaslu sal-pazjent. Fl-opinjoni tiegħi kif qed tiddeskrivih, suġġett kumpless. Imma għandi raġuni jew le? Kumpless, però jekk tkun vera interessata mhux sibu daqshekk diffiċli daqskemm jinsema. Madeline qaluli li għandek passjoni kbira għall-insetti, veru? Ħafna. Fissata fuq l-insetti. Tħobb tirriċerka, tistudja fuq. Ija, ija. Mindu kont żgħira dejjem kelli di l-attrazzjoni lejn l-insetti. Nista' ngħid li jista' jkun forsi għax mill-Irendi u l-Irendi qed hemm ħafna natura. Allura trabbejt dejjem inkun kurjuża ta' meta nara insett irid inkun naf x'inhu u flok nibża minnu hekk irid naqbdu irid nagħmlu fuqi. Mill-insetti kollha li mhu l-iktar li jaffaxxinak? Bħalis dejjem tinbidel, ġifieri meta kont iżgħar kien jogħġbuni ħafna l-ħnifes Beatles bl-Ingliż. Imissa vera attracted lane praying mantis bil-Malti debba tax-xitan. Praying mantis jgħidu la praying mantis bl-Ingliżi hija msemmija praying mantis għax ovvjament mill-pożizzjoni tagħha kif inhi minn idea. Ija, għax i meta il-pożizzjoni tagħha naturali żomm idea hekk, allura jgħidu li sa qed titlob. Ma tgħid li sem bil-Malti minn xi ġġieħu. Debba tax-xitan. Forsi għax l-espressjoni m'għandhomx espressjoni, però l-espressjoni li aħna naraw bħala nies tidher daqsxejn kattiva. Kattiva. Allura i naqra kattiva għax jekk tara naqra kif takkopja ruha. Ija. Spjeganna naqra inti li inti esperta fl-insetti x'jiġri meta jkkoppjaw ruhom. Il-mara bażikament waqt li tkun qiegħda takkoppja ruha mar-raġel tista' taqbad u tieklu wara li tlesti. Però hemm studji li juraw li mhux dejjem tiġri. Jekk ma jkollix ġuħ qabel u tkun ġa kielet qabel l-akkoppjament,
tista ma tiklux, tista tħallih jiex, pero i tiklu għal raġuni dik il-nutrienti li tkun qed tieħu mingħand ir-raġel qed tużhom biex il-bajt li ħajjifforma imur. Ġifieri dik hija raġuni li tieklu. Infatti hemm speċi anki ta' brimp li jagħmlu hekk. Allura f'dal speċi ta' brimp ir-raġel jieħdilha l-ikel qabel. Għalli ovvjament. Biex jiprova jisalva l-uħu. Medlin, kif semmejt fl-introduzzjoni u kif ħafna jafu inti modella, bdejt ta' 16-il sena, le? Ija, bdejt ta' 16-il sena. Kif beda kollox? Kont edha ġoħanut u kien hemm xi ħadd li ġie jkellem il-nommi u kont qed jawni biex nkellem il-Mariża Grima dak iż-żmien. U minn hemmhekk minn dubattilha kienet introduċietni f'kompetizzjoni. U għara l-spiċċat il-kompetizzjoni kien hemm ħafna li bdew jikkuntattjawni għal photo shoots, fashion shows u hekk. Fih 11-il sena biex tgħod kemm il-catwalk imxejt huwa impossibbli. Però kieku kelli ngħidlek l-iktar catwalk memorabbli jew l-iktar catwalk differenti jew l-iktar waħda li mmarkatlek il-memorja li mtwom. Ikolli ngħid li kienet ta' dis-sena minħabba li dis-sena kien hemm il-Fashion Week imma il-Fashion Week sar wara li s-sena ta' qabel ma kienx sar minħabba il-COVID. Però kien catwalk vera twil, kien 100 meters. Allora, minħabba l-nies kellhom ikunu socially distant, kellu jkun ġveri, sakan timxi l-100 meters, terġa l-ura backstage. Mbagħad il-passarella tkun f'ħames minuti tkun għamilt 400 meters fuq ta' kun, allora... Min jaf xieq toħta l-ħamdej tkun vera. Ħafna, fatti l-ħar ġurnata kelli għawek. Ma nisax nimxi. Medlin, ħammorru għal-waqfa zejra ta' reklami. Kif nġilura sejri nitkelmu dwar l-esperienza tijak flikirix ta' sena li għaddit. Fej mortu l-Indonezja. L-Indonezja. Kienet l-ħar safra tijaj qabel ma beda l-Covid, bazzikament. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jgħalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss mingħand l-ispiżjar. Life flows on. Hey! We at Orienta are going all out. Full on and full force. More discounts and more quality with our grand sale on all new arrivals. Yes, we can and we are open all day, every day at Orienta. Il-programm dak li jgħod fejn nitalmu flimkien billi naqsmu esperjenzi ma' ġenituri, nisimgħu il-pariri ta' professjonisti fuq kif irrabbu l-itfal tagħna. Inħeġġiġkom biex tingħaqdu magħna fi programm dak li jgħod li xandar bħalada fil-għaxija fil-ħamsa u nofsa fil-għaxija fuq wan. Il-Volkswagen Golf! Wieħed minn dawn il-parteċipanti li qed naraw se jkun qed jitlaq Ibiza idoq f'Bora Bora. Min se jkun Malta's next upcoming DJ? It-tfittxija tkompli l-ġimgħa d-dieħla. Ciao! Dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilakom lura għal-prime time jgħaj il-lejla għandil il-modella Medlin Baldacchino rajni għaf flikirix ta' sena li għaddit. Medlin, qabel mort flikirix eżatt, inti kellek inċident ikraħu. Ija, sfortunatament kelli accident bil-karozza, konta dan su skidjajtun libt.
Kien malaħ iċċaddit li l-ideja propjament qabel ma tlajt li kiriex, allura kont għadni daqsxejn week. L-inċident biddellek naqal perspettiva tal-ħajja. Ħafna, fis-sens jien dejjem kont napprezza l-ħajja ħafna, però meta kont se ninqalep u nqlibt dak il-ħin ikollok jisu ħajtek hekk tidher quddiemek tgħid le jien ħammut u hekk tibda tapprezza l-ħajja ħafna iktar anki l-fatt li se se tiġini ħafna u kull ma ġrali ġest twejġajt idejja. Hekk I'm grateful li... Medlem, għal-issa naraw il-filmati tijak, film kien ma' Alex partiċipanti ta' Likrish, meta kontu l-Indonezja, inti kont l-ewwel waħda li ġejt eliminata. Ija. Għaliex taħseb? Mela, nistanajt li ma' nafx għax ma' rajtux il-program. Kont nħossni wis nistħi meta nara li l-nifsu fuq il-television. Tiġi għazzjuża. Ma' rajtux xejn Likrish, però Nistanajt li għamlet sens li ġejt eliminata minħabba li nkont vera deboli sa ċertu punt. Pala persuna vera avventuruża, però biex tkun ġo Likrish xorta trid li tkun fit. Ija jibsa l-esperienza ta' Likrish daqs kemm tidher mid-dar? Naħseb hija iktar jibsa milli tidher fuq it-television għax inti tkun qed tesperjenza matul il-ġurnata kollha mhux ġust dik il-mument fejn ikun qed jidher waqt il-programm. Ma aspett li iktar batejt intek fih. Kont se ngħid issa infatti il-ġuħ kien tal-biża' vera. Ħassejt nimġewħa hekk ġejt lura bladhom jidher ġifieri. U tapprezza li kell kollu. Eħe, ġifieri jekk qed jaraw tal-li kiriex it-tim forsi jistgħu jissuġġerixxu biex jagħtuhom iktar ikel il-parteċipanti li interessati. Medlin jien għandi kurjożità biex xiġri biex inkun naf xiġri f'Likrish la darba tiġi eliminat imbagħad. Imbagħad kelli ninżel lura Malta waħdi mingħajr mobile mingħajr xejn. Back to basics kellek naqra issek mort lura fiż-żmien u x'għamilt kif għattajt il-ħin l-airport? Spiċċajt rajt żewġ kotba. Battu xtrajt l-kodba u bdejt naqra. Għat kalma u u xtrajt ħafni kellu kolla. Biex tkun tistappatti għal dak li kellu. Ma kellx. Medlin, intu għadha minn dawk li fil-basket dejjem ikollok ktieb? Ija. U ktieb is-selfu jew le? Jekk xi ħadd tisaqsini għalih hija nselfu. U jekk tib tibda taqraħ u ma jkunx jogħġbok tispiċċa tlestih jew tieqaf. Mhux dejjem l-istess, ġieli skont il-paċenzja jekk ngħid le ħanti xort. Xorta ċans. Però ħafna mid-drabi l-kotba li qed naqra bħalissa huma kotba li diġà qrajt, allura jisu hekk nerġa' nara n-nostalġija, l-effett tan-nostalġija li jkolli meta kont iżgħar eżempju. Medlin, grazzi ħafna talli kont miegħi llejla ħadd gost nitkellem hekk dwar l-esperjenza tiegħek tal-Likrish wkoll dwar il-kotba, hekk tinteressani u tintrigani ħafna, hekk il-psikoloġija dwar il-kotba tal-individwi għax kulħadd bilda tiegħu taf kif min ma jħobx isellifhom il-kotba, min jekk jibdeħ jieqaf. Biex nuri l-apprezzament tal-kont miegħi llejla ndiftit regalizzar. Fil-fatt naf il-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva mens u għalhekk grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffront tal-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku, kif ukoll grazzi għal Golden Drop għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' olive oil Spanjol li meta tikkombinah ma' dawk l-ingredjenti favoriti tiegħek żgur li se jirnexxilek toħroġ dik it-toma. Perfetta, grazzi ħafna tal-kont miegħi llejla. Grazzi ħafna għawen. It-tajba. Lilkom it-telespettaturi nfakkarkom malajr fil-paġna ta' Facebook tiegħi u minn bonici.tv. Hemmhekk isibu ħafna kompetizzjonijiet differenti għaddejjin illum għandna kompetizzjoni li hija mwasla lilna grazzi għal Dermalogica. Meta tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni, intom tkunu qegħdin fiċ-ċans li tirbħu Rigali grazzi għal Dermalogica. Biex tipparteċipaw sempliċi ħafna kull ma tridu tagħmlu għal tirrispondu domanda, sempliċi fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook u meta tagħmlu hekk tistgħu tkunu intom ir-rebbieħa ċ-ċans tagħkom li teħdu ħsieb tal-kura tal-ġilda tagħkom mhux vera. Jiena minn hawnhekk nirringrazzja lil Dermalogica tas-support tagħhom lejn din il-produzzjoni.